Il-minuta tibda issa. Charlene Vella, storiku tal-arti. Charlene, xi jagħmel eżatt kuratur? Kuratur jibda billi jażel l-artist li jrid jagħmel wirja miegħu. Il-kuratur jista' jiggwida lill-artist fuq liema xogħol huwa ta' kwalità aħjar. U x'nistgħu nitgħallmu mill-istorja tal-arti? Hemm dejjem ħafna referenzi għal passat. Allura billi tifhem l-istorja tal-arti, ħadd tifhem dak il-layers oħra illi dak li jkun ħaseb f'moħħu. Inti personali, x'inspirak? L-arti tad-dinja kollha. Ġifieri meta nsifer ma nistax ma mmur xi mużew jew nara xi binja importanti hija parti minni meta kont żgħira. L-arti hija universali. U fuq xi qed taħdem bħalissa? Għadni kemm rix ktieb fuq l-arti tal-Mediterran, fil-Medjuevu u Rinaxximent, qed naħdem fuq wirjiet illi ħajtellaw il-Fenixa u fis-sajf ukoll inkomplu r-riċerka tagħna tal-Università.